Ejju nħejju ruħna biex nipparteċipaw b'mod denju mill-ikla tal-mulej. Fil-ktieb ta' Rivelazzjoni nsibu littri li seba' knejjes, konna qed nistudjawhom nhar ta' Erba'. U lil kull waħda mis-seba' knejjes il-mulej jgħidilha naf. Naf. L-ħamsa minnhom jgħidilhom naf l-emejjel tagħkom, l-oħra jgħidilha naf it-tribulazzjoni u l-faqar tiegħek u oħra jgħidilha naf fejn tagħmmar. Jiġifieri dan kollu jinsab preżenti qudiemi, jgħid il-mulej. Intom tinsabu quddiem għajnejja. Naf. L-aħwa l-mulej jaf. Jaf kollox dwarek. Jaf anke ħsibijiet u x-xewqat tiegħek. Jaf l-emejjel tiegħek dawk tajbin u anke dawk żiena. Jaf it-trabil jew l-inkwiet li forsi u l-pis li qed jiġġor bħalissa fil-familja u fuq ix-xogħol. Jaf dan kollu fuqek. Jaf fejn tagħmmar, ġifieri jaf is-sitwazzjoni tal-ħajja tiegħek u jafa sew mill-bidu sal-aħħar u minn dejjem kien jafa, mhix jarfien li jakkwistah ma' żmien. Ġifieri intu l-ħajja tiegħek mill-bidu sal-aħħar tinsabu quddiem għajnejn il-mulej. Ġifieri int m'intix minsi minnu u allura qis li hu ma jkunx minsi minnek. Qis li hu ma jkunx minsi minnek. Għal din raġuni il-mulej poġġi ġimgħa wara ġimgħa dawn l-elementi qudiemna. U mhux ħajinsina, imma jrid jaċċerta ruħu li aħna ma ninsewx lilu. Irid ifakkarna fl-imħabba tiegħu lejna minkejja dak kollu li aħna, minkejja dak kollu li għaddejjin minnu. Irid ifakkarna fil-ħnina, fil-grazzja tiegħu, fil-preżenza kontinwa magħna. Irid ifakkarna fil-protezzjoni tiegħu, is-sosten tiegħu. Dak kollu li kapaċi jipprovdinna biex inkomplu għaddejjin fil-ħajja tagħna, fil-patt tiegħu li ma jinbidilx, fis-sejħat tiegħu, ħafna affarijiet oħrajn. Irid ifakkarna x'aħna għandna tendenza ninsew. Għandna tendenza nħarsu biss lejn ċirkostanzi, lejn dak li għaddejjem minnu u ninsew lilu li qiegħed magħna. L-aħwa l-mulej jaf kollox, minn dejjem kien jaf, frattant minkejja dak kollu li jaf fuqna fuq il-ħajja tagħna, xorta għażel li jmut għalina. Xorta għażel li d-dejn li kien mistħoq lilna li qatt ma se nħallsu aħna għażel frattant li ħallsuhu għalina. Għażel frattant li libbisna b'dik il-ġustizzja li qatt ma se nakkwistaw waħedna. Għażel ukoll li hu idaħħalna u jagħmilna membri fil-familja tagħna bħala wlied adottivi tiegħu. Ħaġa li ma nistgħu qatt nitilfuha. L-aħwa kol kemm aħna niftakru dal-għodu wkoll li Alla jaf kollox fuqna, jaf minn xi għaddejjin u Alla wkoll niftakru li hu qiegħed magħna biex nagħmlu kuraġġ anke mod speċjali għal din ġimgħa li bdiet mill-lum stess. Ħalli bekk ma naqtgħux qalbna u nkomplu mixjin fil-mogħdija tas-sewwa għall-glorja dejjem tiegħu. Amen.